Kostumi, esibizzjonijiet, wirs storiku. Dawn u aktar se jkunu esebiti waqt weekend fejn il-pubbliku se jkollu l-opportunità li jżur il-Mużew tal-Katidral ġewwa l-Imdina bla ħlas. Dan wara li fost oħrajn sar restaw ta' diversi kmamar u pitturi. F'dan il-mużew qed isib diversi pitturi, amara, niepen u affarijiet oħra li fil-maġġoranza tagħhom huma l-eqdem f'pajjiżna li jmorru lura għas-seklu 17. Iżda biex jispjegalna aħjar dwar dak li joffri dan il-mużew, Net News tkellem ma' Monsinjur Edgar Vella. Dakinhar il-pubbliku in ġenerali jkun jista' jgawdi l-kollezzjonijiet li għandna fil-mużew, kollezzjoni ta' pittura, ta' fidet, ta' amara u ħafna oġġetti oħra ta' interess storiku u anke wirt nazzjonali. Monsinjur Edgar Vella kompla jgħidilna li l-bitħa tal-mużew se tieħu xejra differenti għal dawn il-jiem. Se jkollna artisan market fejn ħankunu qegħdin nesibixxu xogħlijiet ta' artiġjanar Malti. Mhux biss in-newl, il-filigrana, il-bizzilla u ħafna affarijiet oħra bħala artiġjanar, però kif ukoll anke oġġetti tal-ikel bħal l-għasel, iż-żejt u ħafna prodotti oħra naturali Maltin. Il-postu tajjeb għall-familja kollha kif wieħed jista' jilbes kostumi u jieħu ritratti fil-post filwaqt li hemm ukoll kamra għat-tfal. Dan filwaqt li bħalissa qed isiru l-aħħar preparamenti biex dan il-mużew ikun l-ewwel wieħed f'pajjiżna li jkun attrezzat għal tfal bl-awtiżmu. Konna miftuħin ukoll is-sotterran jew il-kantina li fih għandna il-Learning Center ta' tfal li għadna kemm inawgurajnieh u fih żewġ features, wieħed fuq l-iskultur Malti Anton Aġus u l-ieħor fuq il-xogħol artistiku ta' Albert Dürer li tiegħu għandna kollezzjoni importanti ħafna ta' xogħlijiet oriġinali. Dan kollu se jservi biex wieħed ikollu aktar għarfien filwaqt li jsir parti mill-istorja ta' pajjiżna permezz ta' dan il-wirs storiku kemm ta' artisti Maltin iżda wkoll oħrajn barranin. Il-mużew se jkun miftuħ nhar is-Sibt 21 u l-Ħadd 22 ta' Settembru bejn l-10 ta' filgħodu u s-6 ta' filgħaxija.